Jeremy Camilleri ġie kkundannat 40 sena ħabs u mhux 37 sena kif talbet id-diviża u prosekuzzjoni dan wara l-ammissjoni tiegħu stess għall-akkużi relatati ma' qtil ta' tfajla Torka Pelinkaja ftit aktar minn sena ilu fil-Gżira. Il-qorti qalet li ma kinitx marbuta mal-parteġġament li sar bejn id-difiża u l-prosekuzzjoni fejn insistiet li trid tagħmel ġustizzja mas-soċjetà. Camilleri li għandu 34 sena huwa persuna li mhux l-ewwel darba li kiser tufreħ mal-ġustizzja u dakinhar tal-każ meta saqal fuq din it-tfajla kien sar aggressiv u għaddab bil-ġebel lejha u lejn dawk li kienu preżenti dan apparti li rreżista l-pulizija. Apparti s-sentenza ta' 40 sena priġunerija u ġie multat ukoll ftit aktar minn 20,000 euro. Pelinkaja kienet deskritta bħala żagħżugħa brava, mimlija talent u umli immens. Omma stess kienet qalet li Pelin ma kienet tkun trid tħażen lil ħadd u tipprova tajn fejn tista'. Fil-5 ta' frar li għadda Camilleri kien ammetta li fis-sigħat bikrin ta' 18 ta' Jannar tal-2023 u volontarjament baqa' dieħel fuq Pelinkaja bil-karozza fil-Gżira. Bil-vettura tispiċċa taħbad ukoll fi-stabbiliment tal-fast food u kaġuna straġi sħiħa. Qabel ma spiċċa l-ħabs brabta ma' dan il-każ, Camilleri ammetta l-akkużi kollha miġġubin kontrih. Kollox u kienet jaffaċċa 14 l-akkuża. Camilleri kien diġà tressaq il-qorti u kiser il-liġi fl-età ta' 23 sena. Meta fl-2012 wieġeb ħati li kommetta 900 euro f'danni fuq proprjetà ta' mara u nagħta sentenza sospiża ta' sena. Jeremy Camilleri kien involut ukoll f'inċident ieħor f'Novembru li għadda, meta xi ħadd tefa' apparat splussiv żgħir f'daru minn tieqa u eventwalment ħarab.